Il-Ministru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej u l-Kummerċ Ian Borg flimkien mal-Ministru għall-Affarijiet Barranin ta' Spanja, José Manuel Álvarez Bueno, ospita lill-Ministri għall-Affarijiet Barranin tal-Mednajn f'Madrid fi Spanja. Flimkien iddiskutew is-sitwazzjoni fil-Lvant Nofsani u t-tisjieħ ta' relazzjonijiet mal-viċinat tan-nofsinhar. Dwar is-sitwazzjoni fil-Lvant Nofsani, il-Ministru Borg spjega kif hemm bżonn tiġi imbuttata u attwata is-soluzzjoni ta' żewġ stati biex verament tkun żgurata s-sigurtà f'Iżrael u l-Palestina. Żied jgħid li hu kruċjali li l-Unjoni Ewropea tikkoordina serjament ma' reġjuni oħra fosthom l-Istati Uniti. Il-Ministru Borg tkellem dwar ir-riżoluzzjoni ta' Malta fil-Kunsill tas-Sigurtà tal-Ġnus Magħquda li tindirizza l-għajnuna umanitarja. Fakar kif mill-2016 din hija l-unika riżoluzzjoni approvata u stqar li Malta se tibqa' tinsisti favuri dialogu u l-paċi. Il-Ministru Borg sostna l-pożizzjoni ta' Malta u qal li ma tistax tirenja l-paċi fid-dinja jekk ma jkunx hemm paċi u stabilta fir-reġjun tal-Mediterran. L-aħħar żviluppi mill-Unjoni Ewropea bid-dialogu mat-Tunezija u l-Eġittu huma pass importanti l qudiem fir-relazzjonijiet mal-Afrika ta' fuq. Il-Ministru sostna kif il-Mediterran għandu jservi biex jinħoloq ċentru ta' enerġija nadifa u nsista li l-pajjiżi Mediterrani għandhom jibqgħu jkomplu jħarsu lejn aktar opportunitajiet ta' kummerċ li jeżistu fir-reġjun. U allura komplejna nibnu fuq anke il-laqat li nżammu f'Malta matul is-sajf, eventwalment bil-laqat tas-summit mmexxi mill-Prim Ministru Abela fix-xahar ta' Settembru, imma qabel dik kellna mhux biss dawk relatati mal-affarijiet Ewropej li mexxejt jiena imma kellek ukoll il-Ministri tal-Enerġija u l-Ministri tal-Ekonomija Diġitali. Fit-tmiem il-laqgħa l-Ministru Borg u dak Spanjol mexxew konferenza tal-aħbarijiet fejn spjegaw il-konklużjonijiet u l-punti saljenti ta' dawn id-diskussjonijiet.